Skont il-Eurostat, Malta tinsab fost il-pajjiżi bl-inqas rata ta' garanziji tal-Gvern fl-Unjoni Ewropea kollha, b'4.3% biss tal-ġid nazzjonali. Dan ipoġġi lil pajjiżna f'pożizzjoni ferm aħjar, pereżempju mill-Italja u l-Olanda fejn il-garanziji tagħhom huma 15% u 31% rispettivament. Ir-riżultati ta' Malta jikkonfermaw il-politika prudenti u dixxilpina finanzjarja adottata mill-Gvern fl-aħħar snin. Fil-fatt, fi żmien Gvern nazzjonalista, il-garanziji kienu kważi 16% tal-ġid nazzjonali, jew kważi 4 darbit aktar mill-livell irreġistrat fl-2024. L-istatistika tindika wkoll li l-obbligazzjonijiet finanzjarji ta' entitajiet pubbliċi f'Malta huma d-disa l-inqas fl-Ewropa, b'12% tal-ġid nazzjonali. Dan hu riżultat sinifikanti meta mqabbel mal-Ġermanja, fejn tali obbligazzjonijiet ilaħqu għal 84%. Fl-2013 Malta kienet f'sitwazzjoni ferm differenti, hekk kif dawn l-obbligazzjonijiet kienu jilħqu l-31% primarjament minħabba d-dejn li kienet mifnija bihom lena Malta. B'kollox, mill-2013 il hawn, il-garanziji u l-obbligazzjonijiet finanzjarji naqsu minn 47% għal 16% tal-ġid nazzjonali. Fl-istess perjodu, id-dejn nazzjonali naqas minn kważi 70% għal 46%. Konsegwentement, waqt li fl-2012 il-Gvern kellu pis ta' 117% tal-ġid nazzjonali bejn dejn u obbligazzjonijiet, illum dan naqas għal 62%. Dan it-tnaqqis qawwi fir-riski fiskali wkoll jispjega t-titjib konsistenti fir-ratings ta' Malta mill-Aġenziji Internazzjonali ta' Kreditu li qed jirrikonoxxu l-istabilità u s-saħħa tal-finanzi pubbliċi tal-pajjiż.